L-Orkestra. Is-sibt 15 settembru fl-MFCC ta' Għali bis-sem tal-Orkestra fil-Armonika Nazzjonali taħt id-direzzjoni ta' Sigmund Mifsud. Jieħdu sem uħut mill-aqwa kantanti u mużiċisti mix-xena lokali bil-parteċipazzjoni tal-Jada Dance Company. Il-biljetti għal-prezz ta' 10 euro l-kbar u 0 euro t-tfal jinkisbu online mis-sit rockestra.org jew mill-uffiċċju tal-Community Chess Fund il-Palazz Sant'Anton u l-Palazz il-Belt. Rockestra, l-avveniment mużikali, bris il-Monta Community Chess Fund.